Il-Gvern permezz ta' Infrastruttura Malta ser ikun qed jagħmel tajjeb għal ħsarat massiċċi fil-pont tat-terminal ta' Ċirkewwa li nbena taħt l-Amministrazzjoni Nazzjonalista ta' Lorenz Gonzi fl-2012. Pont li sewa mal-10 miljun euro u li wara 6 snin biss beda juri xquq kbar fil-kolonni li jżommu l-istrutturi li jgħaddu minn fuqhom mijiet ta' passiġġiera kuljum. Dwar dan il-Gvern ħaq ftehim mal-kuntrattur li kien responsabbli mill-proġett sabiex flimkien iħallsu għal ħsarat kbar li nstabu. L-inġinier Robert Xkembri spjega kif l-istruttura ma bnietx skont standards Ewropej li kienu jeżistu fl-2012. Dak iż-żmien il-diżinn tal-periti illum skoprejna li kien tal-livell inqas mill-standards Ewropej. Biex tkompli tagħmel is-sitwazzjoni għar, sibna wkoll il-kuntrattur kien ħadem f'livell ta' kwalità iżjed baxxa minn dik li kien iddiżinja il-periti. Spjegaw wkoll kif ser ikunu maqsuma ħlasijiet sabiex jiġu rimedjati l-iżbalji li saru fl-2012. Il-kuntrattur se jħallas il-biċċa tiegħu biex jirrimedja għad-defiċjenza li kellu mad-diżinn tal-periti u Infrastructure Malta ħa toħroġ il-parti tagħha biex iġġib id-diżinn tal-periti f'livell tal-standards Ewropej. L-inġinier Xkembri tkellem dwar kif ix-xogħol se jibda immedjatament. X-xogħol ħajibda immedjatament. U li ħajġri huwa li se jiġu rinforzati il-kolonni primarjament u se jiġi imnadda fil-ħadid u jsir covering bil-konkos biex jiġi rinforzat u x-xogħol irid isir mal-kolonni u l-trafi kollha tal-bridge. Dan mhux l-ewwel każ ta' xogħol infrastrutturali divettus u traskurat li sar taħt l-amministrazzjoni ta' Gonzi PN. Fl-2014 ġie skopert il-konkos difettus f'Mater Dei fi żmien meta l-Gvern kien beda bi pjanijiet sabiex jibni żewġ solari fuq l-emerġenza sabiex jiżdiedu is-sodot fl-isptar. Dak iż-żmien analiżi tal-binja mill-kumpanija internazzjonali Arup kienet iwriet li l-konkrit fil-binja tal-emerġenza ma kienx b'saħħtu biżżejjed biex jiflaħ iż-żewġ solari. Riżultat ta' dan ġiet stmata l-ispiża ta' 150 miljun euro mit-taxxi tal-poplu biex dan il-konkos jitranġa. Dwar dan, Gvern Nazzjonalista 11-il sen ilu kien iffirma rinunzja biex il-kumpanija Skanska, responsabbli mill-bini ta' dan il-proġett, ma tkunx responsabbli għal difetti li setgħu jinqalgħu fil-bini.